Persuni b'diżabilità f'pajjiżna issa se jkunu jistgħu jagħmlu użu minn residenza fil-Mosta li toffrilhom l-aqwa servizzi possibbli b'21 kamra tas-sodda kif ukoll kmamar sensorjali u oħrajn rikreazzjonali inkluż għat-tfal. Wieħed isib ukoll ġnien kbir u saħansitra kċina mamra bl-aqwa apparatu bi staff professjonali li jiżguraw lil persuni li jagħmlu użu minnha isegwu dieti speċjalizzati. Dan kif it-tnejn ġiet inawgurata Casa Apa Bologna, dar storika li fil-passat kienet tintuża minn maġistrat u li issa nbidlet f'waħda mill-aqwa strutturi ta' respite għal persuni b'diżabilità f'pajjiżna. Is-servizzi offruti minn din ir-residenza kienu possibbli grazzi għal ħidma konġunta bejn Ħila Homes Limited tal-grupp Vassallo bisħab mal-Aġenzija Support li se toffri servizzi ta' care workers. Kif jispjega Zaren Vassallo, chairman ta' Vassallo Group, is-sodisfazzjon ta' dan il-proġett imur lilin mill-profitti. Dawn il-proġetti aħna sejħulhom proġetti tagħna huma li l-irtalli jkunna sodisfazzjon. Kif qed tgħid inti li jmur il-bot mill-profitti, il-bot minn wieħed dak li jistenna minn proġetti oħra, però aħna l-burin li aħna involuti f'din il-ħidma soċjali f'diversi oqsma taħħallu. Xhieda ta' dan huma wkoll il-kummenti ta' persuna li tuża s-servizzi ta' Casa Apa Bologna. Tista' iħobbuna jirrispettawna. Il-klijenti Bib tiegħek. bib tiegħi. Ġifieri, jien m'għandix ingerger magħhom, jien ma nistax m'għandix ingerger żgur. Is-servizzi ta' din id-dar mistennija jkomplu jissaħħu fix-xhur li ġejjin anke għaliex Care Malta, fera oħra tal-grupp Vassallo, se tkun qed tniedi programm intis li jtejjeb il-ħiliet tal-care workers pajjiżna. Sadattant matul iċ-ċerimonja tal-ftuħ ingħad li pajjiżna għad għandu 288 persuna b'diżabilità li għadhom ma sabux impjieg. Fl-aħħar 3 snin numru ta' kumpaniji ħallsu bejniethom 2.5 miljun euro f'multi għax ma laħqux il-kwota ta' persuni b'diżabilità li jaħdmu magħhom.